Joseph Muscat jgħid li Lawrence Gonzi jiddefendi lill-Ministru Austin Gatt li għandu track record baxx. Il-Kap tal-Oppozizzjoni wera tħassib tiegħu għal mod kif pajjiżna se jkompli ħallas aktar għal sitt bidliet li l-Gvern għamel fir-rotot wara li l-Gvern nefaq aktar minn 400,000 euro f'konsulenzi. Ħanħallsu aktar għal dawn is-sitt bidliet fir-rotta illi għamel il-Gvern minn mindu nieda din is-sistema. Joseph Muscat kellem dwar it-tariffi ola li taħallsu t-turisti u li l-Kummissjoni Ewropea għadha trid tiddeċidi fuqha. Għad hemm kwistjoni ċentrali pendenti mal-Kummissjoni Ewropea dwar it-tariffi. Illi il-bambin biss jaf jekk il-Kummissjoni Ewropea tiddeċidi kontra l-istruttura adottata mill-Gvern x'riperkussjonijiet jista' jkun hemm għall-kaxxa ta' Malta. Joseph Muscat semma kif Austin Gatt huwa l-istess Ministru li kien responsabbli minn toqsma u entitajiet li għalihom il-pajjiż ħallas prezz qares. Fosthom Austin Gatt kien responsabbli wkoll mill-Linja Malta fejn iddaħħlu kontijiet tad-dawl l-ilma ibsin għall-familji. Kien il-Ministru responsabbli floti tal-kuntratt tal-Power Station lil BWSC li se tħaddimha bil-heavy fuel oil. Austin Gatt kien responsabbli wkoll mill-Air Malta u Smart City fejn issa hemm 5,000 post tax-xogħol fid-dubju. Joseph Muscat jgħid li Lawrence Gonzi huwa ostaġġ ta' Austin Gatt u qed jibqa' jiddefendih minkejja li l-Gvern tiegħu għandu problema ta' instabilità.